Il-kap tal-ufficcju tal-Parlament Ewropew f'Malta Peter Aġus qal li l-għan ta' din iż-żjara kien li jorbot mat-tema tas-Sena Ewropea 2014 propju il-bilanċ bejn id-dinja tax-xogħol u l-familja. Huwa fisser kif l-Unjoni Ewropea tinkoraġixxi Childcare Centres għaliex dawn ikomplu jinċentivaw lin-nisa sabiex ikunu aktar parteċipi fid-dinja tax-xogħol. Min-naħa tagħhom il-kandidati għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Miriam Dalli u Peter Cordina tkellmu dwar l-importanza ta' Childcare Centres u kif il-Gvern qed ikompli jsaħħahom billi joffrihom bla ħlas. Dawn għandhom iservu biex aktar nisa jidħlu fis-suq tax-xogħol. One News tkellem ma' Peter Aġus fejn spjega kif iċ-Childcare Centres huma ta' benefiċċju mhux biss għall-ġenituri iżda għat-tfal u l-iżvilupp edukattiv tagħhom ukoll. Kollox jibda biex din politika sseħħ postijiet bħal dawn. Childcare Centres li jipprovdu l-faċilitajiet li jagħmluha possibbli li s-soċjetà tkun tista' tevolvi fejn il-mara u r-raġel ikunu jistgħu jagħtu l-kontribut tagħhom fis-suq tax-xogħol waqt li għandhom rashom mistrieħa li t-tfal tagħhom qegħdin ikkurati kif hemm bżonn. Min barra l-vantaġġi li joffru l-ġenituri, Childcare Centres jgħinu wkoll it-tfal fl-ewwel snin tagħhom ta' żvilupp mentali u fiżiku.